Fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista bħalissa qed isir misra il-miliet bi 15 esebitur li qed jesebixxu madwar 50 presepju. Presepji ta' kull għamla u daqs magħmulin minn materjal riċiklat. Net News kellem wieħed mill-esebituri Charles Bellija ispjegalna fiex jikkonsisti x-xogħol biex isir presepju. Ewwel ma tittamel meta tagħmel presepju, tajjeb tiddeċiedi jew taħseb ħanajdu hekk. Xi stil ħaddieħ. Jekk pereżempju tara dawk li hawn warajja hawnhekk stili kollha differenti. Jien hekk naħdem stil kollu differenti. Però mbagħad tagħmel deħin ta' pjanta żgħira. Presepju uniku dak ta' Victor Sammut li għamel presepju bl-iktar materjal għal qalbu, it-tafal. Dak huwa tafal ta' Malta. Tafal ta' Madonna San Giuseppe u l-bambin. U l-bambin sabiħu wkoll qiegħed tal-imot. Il-krib pasfaċi ibaxtuha miegħu ħaġa waħda għax tafal twaħħlu ma' xulxin. Esebituri ieħor Joseph Apap li spjegalna x-xogħol li kien jirrikjedi biex għamel il-presepji tiegħu. Kemm don fuq ma nistax ngħidlek għax jien naqbod u nitlaq dan nkun għamiltu għat-tfal tat-tfal tiegħi qabel nħallilhom xi ħaġa minn tiegħi. U speċi ma nistax ngħidlek kemm dom teżatt, imma hekk noddu ma' xulxin naħseb jieħu xahar. U ma jistax jonqos li fost l-esebituri sibna l-Konsilja De Bono, anzjana ta' 88 sena li minn Ċkunita kienet tħobb il-miliet u dak kollu li jġib miegħu. Jiena minn Ċkuniti, kont immur għand it-Tiju. It-Tiju kien l-aqwa wieħed ġo Rabat, kienu jiġu minn naħa t'isfel. Allura kont iffissata dejjem immur ħdejh, u mbagħad bdejt ninnavika jiena. Imma mbagħad bdejt nirriċikla wkoll il-presepji jien. Bħalissa l-bejħem presepju Napolitan li qed ikun esebit fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista mar presepji l-oħra. Iżda esebiti m'hemmx biss numru ta' presepji kif wieħed isib ukoll kollezzjoni ta' bolol marbutin ma' żmenijiet tal-miliet. Il-kollezzjoni tal-miliet tikkonsisti f'dawk il-bolol kollha li ħarġu mill-1964. Is-sena li Malta ħadet l-indipendenza, u mbagħad Malta se tibda toħroġ set wara set il-bolol tal-miliet. Ovvjament sal-2021 għadu kif ħareġ ftit tal-ġranet ilu is-set ta' din is-sena tal-miliet. ċarsa Sapparti li għandu miljuni ta' bolol fosthom l-ewwel bolla Maltija li tmur lura għall-1860 spjegalna wkoll kif bdiet din l-imħabba din il-kollezzjoni. Bdejt inġemma l-bolol l-iskola, kien wieħed kien ġab borża bolol ta' Malta u niftakar kont infaqt lira, dak iż-żmien il-lira tal-Meril, u kont xtrajt mit-bolla. Minn hemmhekk qatt ma qtajt. Wieħed jista' jattendi d-dar ċentrali mal-familja tiegħu jidħol fl-ispirtu tal-miliet billi jara esebizzjoni mill-isbaħ ta' presepji kif ukoll il-kollezzjoni tal-bolol li se jibqgħu esebiti sal-aħħar tax-xahar.